32 resident f'San Ġiljan jistgħu jgħodduha b'waħda wara li l-4 flaxija ġarra f'bini li kien imiss ma' sit ta' kostruzzjoni fi triq Paċeville. Il-binja Tanja Fletz ġarfet għal ħabta tal-10:30 ta' bil-lejl. Fuq il-post issejħu timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei, pulizija u uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dik li seta' żviluppat fi traġedja ġiet evitata b'intervent f'waqtu mill-awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni l-BCA u mill-awtorità s-saħħa fuq il-post tax-xogħol l-OHSA. Fi stqarrija l-ħamis filgħodu il-BCA spjegat li wara spezzjonijiet u taħdidiet mal-perit involuti, it-tlieta ordinat li twaqqaf ix-xogħol fuq is-sit għax l-istabbiltà tal-binja deret f'riskju. Fi stqarrija separata l-kumpanija inkarigata mix-xogħlijiet ta' twaqqih u skavar fis-sit li jmiss mal-blokka li ġarfet qalet li t-tiġrif ma kienx ikkawżat mix-xogħlijiet ta' twaqqih li għamlet ma' ġenb il-blokka. Qalet li dawn ix-xogħlijiet tlestew fis-7 ta' Mejju, imma fl-aħħar jiem il-perit tal-kumpanija nnota difetti fl-istruttura tal-blokka Tanja Fletz. Tant li immedjatament kellem l-istidin tal-blokka u lill-periti li ħadmu fuqha. Ma tifhem news il-kap eżekuttiv tal-BCA il-perit Rodrik Bonnici stqar li d-deċiżjoni li nħarġu residenti ttieħdet l-4 filgħodu. Kellna il-ment minnaħa tal-perit fejn der li kien hemm numru ta' ħsarat, minnaħa l-oħra aħna waqafna xogħliet mill-ewwel, sar site meeting mal-perit tal-iżviluppatur, mal-perit tat-terz, mal-perit tal-gvern u anke l-awtoritajiet konċernati fosthom aħna u anke l-OHSA. Tkellimna mal-pulizija u ġie deċiż li hemmhekk jiġu evakwati n-nies kollha li jistgħu jiġu affettwati mix-xogħol. Il-BCA ħabbret li dawn ir-residenti ngħataw akkomodazzjoni alternattiva fost għajnuna oħra. Il-BCA qalet ukoll li fetħet investigazzjoni biex tistabbilixxi x'wassal għat-tiġrif. Il-perit Bonnici qal li l-investigazzjoni qed issir minn esperti indipendenti. Qed nikkoordinaw ma' stakeholders differenti, qed naraw li min kien qed jgħix dik il-proprjetà jew jekk dik il-proprjetà illum għandu akkomodazzjoni alternattiva u anke qed naraw li kull issue li tista' tinqala jew anke l-investigazzjonijiet li ħajriżultaw kien il-kaġun tas-sors tal-inċident ħajġu investigati. Il-BCA qalet li qed tmexxi ispezzjonijiet strutturali tal-binjiet tal-madwar biex tqis li mhumiex f'riskju. Il-linja tal-emerġenza tal-BCA brabta ma' dan l-inċident hi 9909 7867.